waslet id-9 edizzjoni tal-Elf Casal Fornaro. Attività li ħadet posta fil-kalendarju kulturali Malti fejn l-attivitajiet huma mdawra mal-ħobs. Meta nataw l-aħħar dettalji ta' x'se jkun hemm nhar is-Sibt li ġej f'Ħalqormi, is-Sindku Rozjen Kutajjar ħabbret kif din l-attività irċivit l-Unur Ewropew tal-Europe for Festivals Festivals for Europe. Carmel De Bono, wieħed mill-organizzaturi tal-attività, spjega kif dan iċ-ċertifikat jagħti unur lil kull min involut. Dik kienet ċirasa fuq il-kejk li imlietna b'ħafna kuraġġ huwa ċertifikat li jagħmel unur il-Ħalqormi kollu, il-Fulnara Qormi. U l-Malta. Hija biex jixpruna aktar il-żgħażagħ fejn għandhom jaħdmu u aħna fejn għandna naħdmu biex flimkien inkomplu ntellaw daw il-festival saw Malta. Il-programm se jkun wieħed varjat u se jikkonsisti minn lob tradizzjonali, esibizzjonijiet, mixela bris id-dar tal-Providenza, kompetizzjonijiet kif ukoll banda ffurmata minn 11 laqda mużikali. De Bono żied jgħid li jekk kif festivals madwar il-pajjiż hawn kemm trid, wieħed għandu dejjem isegwi xi jkun qed isir. Titgħallem meta tmur tara u kollu. Allura naħseb wieħed jara mill-ieħor kulħadd jagħmel il-biċċa tiegħu li jitarraħal tiegħu. Qed tifhem għala lew, qed tifhem titgħallem ma' xulxin, aħna nitgħallmu ma' xulxin. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes spjega kif il-pajjiż wasal fi stadju li jkollu prodotti Maltin li jkollhom il-marka tal-kwalità, inkluż il-ħobs Malti. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo fisser kif dawn il-festivals jitfgħu iktar dawl fuq il-partiċipazzjoni tal-volontiera, l-involviment tas-soċjetajiet, is-sens komunitarju, l-ekonomija tal-lokal fil-waqt li jkun mejjun is-settur privat.